Fil-budget ippreżentat f'Novembru li għadda l-Prim Ministru Lorenz Gonzi bassar li għal din is-sena l-ekonomija ta' pajjiżna ser tikber bi 2.3%. Fuq il-bażi ta' dan il-Partit Nazzjonalista fil-bidu tal-kampanja elettorali ippreżenta programm elettorali illi biex jitwettaq irridu jintefqu 1,000 miljun euro. Ma dan kollu kemm il-Kummissjoni Ewropea u kif ukoll il-Fond Monetarju Internazzjonali mhumiex jaqblu mal-mira ta' tkabbir ekonomiku tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Fil-fatt il-Kummissjoni Ewropea qed tbassar li matul din is-sena l-ekonomija tikber b'1.5% u mhux bi 2.3% kif ħabbar il-Prim Ministru fl-aħħar budget. Min-naħa l-oħra l-Fond Monetarju Internazzjonali qed ibassar tkabbir ekonomiku ta' 1.8% bil-kontra ta' 2.3% tal-Prim Ministru. Fis-sigħat li għaddew anki l-Bank Ċentrali ta' Malta ħareġ bit-tbassir ta' tkabbir ekonomiku li ma jaqbilx ma' dak ta' Lorenz Gonzi. Tant li skont il-Bank Ċentrali għal din is-sena l-ekonomija għandha tikber b'1.6% u mhux bi 2.3% kif qed jgħid Lorenz Gonzi. Id-tbassir tal-Kummissjoni Ewropea, tal-Fond Monetarju Internazzjonali u issa tal-Bank Ċentrali ta' Malta jkompli jikkonferma kemm il-costings tal-wedit ippreżentati mill-Partit Nazzjonalista huwa bbażat fuq previżjoni ta' tkabbir ekonomiku illi mhix realistika. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat fil-jiem li għaddew qal li dan kollu jfisser li jekk jerġa' jkun elett il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jew ma jwettaqx dak li qed iwiegħed jew daħħal il-Malta fi problemi finanzjarji mal-Unjoni Ewropea jew iżid it-taxxi.